Il-qorti tal-appell laqet it-talba ta' Marika Mizzi, ex-Communications Coordinator tal-President Emeritu George Abela, u qalet li hija għandha dritt tingħata somma ta' 14,398 euro bħala benefiċċju għat-tmiem tal-kariga tagħha. Il-qorti preseduta mill-Prim Mħallef Market Kutil imħalfin Joseph R. Mikallef u Tonio Mallija bidlet sentenza mogħtija mill-Prim Awla tal-Qorti Ċivili f'kawża li Mizzi kienet għamlet kontra l-ex Prim Ministru Joseph Muscat u Mario Kutajjar, segretarju permanenti prinċipali fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. Id-deċiżjoni kienet marbuta mal-klawżola 4.5 tal-kuntratt tal-ingaġġ bil-qorti jissib li t-tifsira xirqa li kellha tingħata għal dik il-klawżola twassal biex il-pretenzjoni ta' Mizzi kienet waħda korretta u li hija kellha jett titħallas il-benefiċċju ta' tmiem l-impjiegi u li din kienet waħda mistħoqqa għalhekk l-appell tagħha kien mill-uħ. Mizzi kienet ingaġġata bħala Communications Coordinator fis-Segretarjat tal-Uffiċċju tal-President ta' Malta f'April tal-2009. Fl-istess xahar ta' 5 snin wara kienet ġiet avżata li l-kuntratt tagħha kien se jintemm minħabba l-bidla fil-Presidenza. Mizzi insistiet li kellha tkun intitolata l-ħlas ta' somma minħabba klawżola fil-kuntratt tagħha, iżda wara ġiet marfa li kellha interpretazzjoni żbaljata tal-klawżola mill-kuntratt li kienet qed tikkwota li ma' klawżola tiskatta biss f'każ ta' ċirkostanzi mhux magħrufa rigward terminazzjoni tal-impjiegi. Marika Mizzi dejjem qalet li kienu diversi persuni li kienu f'pożizzjoni simili u tħallsu u insistiet li l-Gvern ta' Malta għandu dejjem jaġixxi b'mod eżemplari u korrett. Il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Joseph Muscat u segretarju permanenti prinċipali fl-uffiċċju tal-Prim Ministru Mario Kutajjar dejjem argumentaw li Marika Mizzi ma kienx intitolata għal xi benefiċċju dwar it-terminazzjoni tal-impjieg tagħha. Il-qorti qalet li huma Muscat u Kutajjar biss li wara li qala il-kuntratt derilhom li kellhom jagħtu tifsira differenti ta' kif u meta titħaddem il-klawżola tal-ingaġġ. Għal Mizzi deret l-avukat Christine Calleja.